Però non se ne arrettai per colhati. Primo ministro, che non l'abbai tra la Commissione il Gidida e tra la Commissione il Giga Europea. Se ci sto siete o andi se ti sto siete temohra. Le venete il commento generale ti a calhatra ta sul me calle fil posizione si occupa. E ti nenete, che net l'idea, jek mux se sbal tijak, illi proposta tijak, illi Malta jkoll, l-Unjoni Ewropea jkollha kummissarju għal-Mediterran. Il-Gvern innegozja fil-proċess biex il-kummissarju għal-Mediterran tkun kummissarju Malti. Allora net soddisfatt immens bil-portafolli ġi assenjat mill-President tal-Kummissjoni Ewropea lill-Glenn Mikallef għaliex jibgħat messaġġ b'saħħtu ħafna min-naħa tal-Kummissjoni li allaċċja mal-messaġġ li bgħat naħna, jiġifieri il-proposta ta' Glenn biex ikun il-nomina ta' Malta bħala kummissarju fil-Kummissjoni Ewropea kienet ċprunata mit-twemmim b'saħħtu li għandi inflabbiltajiet taż-żgħażagħ u tal-ġenerazzjoni żgħażuha. Jiġifieri jiena qatt ma kont lest naċċetta il-fattur li limitattiv li għamlu xi wħud tal-età. Għalija Glenn kellu l-arfin tekniku biex jokkupa dan ir-rwol, dan ġi rikonoxxut issa mill-President tal-Kummissjoni wkoll, però anke fl-assenjazzjoni ta' dekasteru li tagħtu jiġifieri l-intergeneration, il-fairness, il-youth, il-kultura, importanti ferm l-isport wkoll, jiġifieri ktejt li x'naħseb dwar l-isport, l-sports diplomacy, nemmen ħafna fiha. L-istess l-enfasi fuq iż-żgħażagħ, l-istess l-enfasi fuq il-kultura u l-intergeneration il-fairness li kważi kważi hija element illi huwa jopera tru l-portafolli kollha tal-Kummissjoni. U għalhekk dik il-fiduċja li intwerit mill-President tal-Kummissjoni Ewropea se tiġi konfermata wkoll fil-Parlament Ewropew u tawgurata jibqa' ħafna wkoll, jiġifieri għandek fattur ieħor ukoll li bleta ta' Glenn, l-età żagħżugħa ta' Glenn, l-età medja tal-Kummissjoni tal-Kummissarji diversi se tkun qiegħda titbaxxa l-isfel ukoll, dak huwa naħseb messaġġ b'saħħtu ħafna li bagħtet il-President tal-Kummissjoni kellu l-opportunità nitkellem magħha l-aħħar il-bieraħ, illum irringrazzjajta wkoll telefonikament. Reċiprokat il-messaġġ tiegħi, ġifieri apprezzajt ħafna l-mod ta' kif mexa id-dialogu li lim il-ħafna rapportaġġ. Illi kien hemm dialogu kordjali tħaddetna wkoll il-portafolli, però li kolli ngħid huwa l-eżitu ta' dak li ġie assenjat li għandna kien kważi kważi iktar minn dak li kont qiegħed nistenna. Soddisfatt immens. Il-portafolli tal-Kummissarju tal-Mediterran u l-għażla bħala gvern sta' kuntent ukoll bl-għażla li saret għall-Kummissarju tal-Mediterran? Kuntent u fil-waqt li vera kienet proposta tagħna li konna qajjimniha l-ewwel darba waqt il-Mednajn ma dak naturalment ma kienx ifisser li bil-fors dak il-portafolli kien se jiġi assenjat lilna, ġifieri li nista' ngħid huwa li l-portafolli ġie assenjat lilna. Huwa verament jekk tgħidli kieku kelli nfassal portafol ta' xi xtaqtiena kienu konviċin ħafna ta' dak li tatna il-President tal-Kummissjoni Ewropea. It-tieni suġġett huwa proprju relatat ukoll mal-kabinet meeting tal-lum il-qasam soċjali. Riesaq budget u ovvjament qed jitresqu l-proposti fir-rigward tal-budget li ġej. Diversi jidu l-Kamra tal-SMEs jew l-Kamra tal-Kummerċ għaddew kumment f'intervista li kellhom f'ġurnal lokali on a Sunday dwar l-iskema tal-istabilità. Mela, l-għonu s-sosija, l-iskema issa l-budgetiju, l-iskema tal-istabilità se tiġi estiża apparti minn dan u fid-dawlu kol ta' realtajiet ta' inflationary pressures, anke t-naqsu, il-gvern qiegħed jaħseb miżuri soċjali oħra biex jgħin il-dawk li jifilħu lanqas f'dan il-budget. Fil-fatt illum nista' ngħid li waqt il-kabinet approvajna miżura ta' għajnuna oħra għal dak li importaw il-qmuħ ġewwa pajjiżna. Ġifieri dik hija għajnuna li forsi ftit tkun magħrufa barra ma li kieku ma tingħatax huwa għajnuna li tammont tal-miljuni. Li kieku ma tingħatax ikollok iż-żieda tal-prezzijiet fi prodotti essenzjali. Se wieħed iħares lejn il-ftehim li bih kienet ġiet imnedija l-iskema stabbilità kien ġi miftiem li dik tibqa' fis-seħħ sakemm l-inflazzjoni f'pajjiżna tonqos għal ċertu persentaġġ. Dak il-persentaġġ ta' inflazzjoni irnexxilna nilħquh aħna qabel dak li konna din neprevedu, ġifieri konna din neprevedu li nilħuh lejn l-aħħar tas-sena, fil-fatt il-ħaqnieh diġà, u allura l-iskema tmut il-mewta naturali tagħha. Però mbagħad jekk tgħid li l-iktar miżura li qed tikkontribwixxi biex l-inflazzjoni tinżamm baxxa ġewwa pajjiżna hija dik tal-enerġija. Fi żgur l-enerġija u l-fuels u dawk huma skemi li kienu hemmhekk u kontrarjament għal dak li qed jgħidilna ħadd ieħor biex nagħmlu se nħalluhom hemmhekk għaliex nemmnu illi nkunu qed nagħtu daqqa kera ħafna lill-ekonomija u lill-familji ta' pajjiżna u lin-negozji wkoll kieku kellna aħna nħallu suq isuq kif qed jgħidilna l-Partit Nazzjonalisti jew nilliberalizzaw
jaffissaw il-sistema tal-distribuzzjoni tal-enerġija dak ikunu żbalji ekonomiċi kbar u nagħtu dal-inċentivi b'saħħithom aħna li x-realtà turina li minħabba l-qagħda ġeografika tagħna aħna suscettibbli aktar milli huma pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Allora b'dak li qegħdin nagħmlu qed nikkoreġu l-iżvantaġġi inerenti li għandu pajjiżna minħabba li aħna gżira fil-periferija tal-Unjoni Ewropea, allora dak li qegħdin nagħmlu biqbilu wkoll mal-Kummissjoni Ewropea nemmen li huma miżuri li rridu nżommuhom biex nibqgħu nipproteġu l-poplu tagħna. Times of Malta biex inkompli mal-kollega tiegħek insellimni fil-Ministru. L-employers, l-employers tal-għodu għallu li l-inflazzjoni ħad tkun bej 5-6%. Tista' fil-figura mhijiex dik. Figura jinqas minn hekk. Ħad tkun inqas minn 5-6%. L-inflazzjoni. Il-punt prinċipali inti kellek il-kamra li tkellmet il-ġimgħa li tqaret li skema stabbilità ma ħadmitx. Assolutament, jiġri. Skema stabbilità tat kontribut ewlieni biex rażanna l-inflazzjoni f'pajjiżna. Jiġifieri issa jekk tgħid lilhom il-ġurnata l-iskema stabbilità. Skużani, at 5-6 euros. Skużani, il-kola ħadis 5-6 euros. Il-kola għallu ħalli. Għalix kieku għadna f'dik il-kola ta' inflazzjoni, l-iskema kola tibqa. Għallu li il-kola ħadis 5-6 euros. Tista' tikkonferma? Dak huwa naturalment dak għatem il-diskussjoni ta' din waqt il-Ministru tal-Finanzi jkun jista' jagħmel it-tħabbira. Tiegħu però dik li għall-inflazzjoni għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu jiffoka ħafna u birraġun fuq il-kwistjoni tal-inflazzjoni, kif kellna tant suċċess biex irraznuha. Mhux qed ngħid mhijiex realtà li rridu nibqgħu naħdmu dwarha, ċertament irridu nibqgħu offukati dwarha, però l-iskema stabbilità kontrarjament għal dak li ġi rapportat li ngħad, tat kontribut ewlieni, jiġifieri aħna li rnexxielna nagħmlu capping 450 prodott tal-ikel essenzjali. U żammina dak il-capping, jiġifieri ma jkollok żieda fil-prezzijiet sa data konna maqbulin dwarha jew eventwali tal-li konna maqbulin dwarha u li seħħet allura tnaqqis fl-inflazzjoni qabel dak li konna din nipprevedu. Hija xi ħaġa pożittiva immens, però nerġa' immur lura dak li l-kollega tiegħek fuq il-kwistjoni tal-għajnuniet fuq l-enerġija. Tajna llum fil-kabinet l-għajnuniet fuq il-qmugħ ċerejali rġajna, l-għajnuna fuq l-enerġija tibqa' kruċjali, enerġija u fuels. Illi dik hemmhekk qed ngħinu n-negozji qed ngħinu l-familji nemmen dik hija li prem miżura li permezz tagħha pajjiżna jnexxillu irrażżan l-inflazzjoni. Semmejt li Glemmi Kallef li inti ferħan ħafna bil-portafol li ngħata Glemmi Kallef. Ma taħsibx li hekk aħna smajna mir-rekomendazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea biex ninnominaw mara. Ma stajniex ikollna portafol iktar influenti pereżempju bħal fil-Mediterran. Il-port, l-għun għetet tam il-paragu ġveli għetnet u miexi konklużjoni li l-portafol tal-Mediterran u aktar b'saħtu minn dak li ġi assenjat li għedna, ma naqbilx miegħek. Jiġifieri huwa portafol ġdid telaq fuq suġġeriment tagħna, però ma rridx noqgħod nagħmel il-paragun għax ħafna drabi l-paragun ikunu odjużi. Però jekk tgħid li l-portafol li ġi assenjat li għedna huwa wieħed mill-iktar b'saħtu. Iġor miegħu diġi wkoll, iġor miegħu budget b'saħtu. Li tajb li ngħidu wkoll jiġifieri l-nomina ta' pajjiżna għandu ħafna għodda li biha jista' jaħdem u jimbotta l quddiem is-setturi differenti li ġew u responsabbiltajiet differenti li ġew assenjati lilu. Jiġifieri jekk tgħid li nipparagunaw il-portafol li jingħata lilna llum ma' dak li ngħataw fis-snin passati, ċertament li l-kobor is-saħħa ta' dak il-portafol tawgura favorevolment ħafna ma' dak li kellu pajjiżna preċedentement. Imbagħad għandi fiduċja sħiħa fl-abbiltajiet ta' Glenn illi se jirnexxielu jimmassimizza il-potenzjal ta' kull waħda minn dawn l-erja sinna li hija nnafdata f'idejna l-suġġett tal-jut għalija huwa xi ħaġa fenomenali, naqgħad miegħu l-isport, naqgħad miegħu l-kultura nemmen illi dawk huma kollha suġġetti kruċjali għas-soċjetà li rridu nibnu. Xi soċjetà rridu nibnu aħna? Rridu nibnu soċjetà li għandek l-intergeneration il-fairness li jipprevali fiha, soċjetà li toss il-valuri tal-kultura, soċjetà li toss il-valuri sbieħ ħafna li jista' jagħtik l-sport, id-disciplina, tiktant valuri sbieħ l-sport, jiġifieri dawn huma kollha affarijiet pożittivi li għandna responsabilità wkoll issa l-Kummissarju għandu responsabilità li jwassal fuq. Fuq tema differenti, jinbord ħajkun deputat Prim Ministru li tfisser li ħajkun leader of the house ukoll. Dan huwa rol li rikjedi ħafna xogħol fil-Parlament, ħafna xogħol ġewwa Malta. Tagħmel sens li jibqa' Ministru tal-Affarijiet Barranin waqt li qed jokkupa din il-kariga? Ijen wera, illi kemm ilu jokkupa l-kariga ta' Ministru għall-Affarijiet Barranin, ir-reputazzjoni ta' pajjiżna elevaħħa bis-saħħa l fuq. Jiġifieri fejn kellna ċerta ħsarat. Sewwihom u mhux biss sewwihom, imma l-fatt li pajjiżna ġie mistieden kif għamel biex jospita laqgħat kruċjali dwar id-difiża ġewwa pajjiżna biex jokkupa karigi tant importanti jokkuphom huwa stess li jkollok 56 pajjiż
li jaqblu li pajjiżna għandu jkollu chairmanship tal-OSCE, jiġifieri dik kienet xi ħaġa li verament aħna kburin biha. Kellna medna ġewwa pajjiżna. Jiġifieri jien għandu l-abbiltajiet kollha, time manager tajjeb ħafna, is-suġġett tal-affarijiet barranin jafu fuq ponot subajħ. U allura nemmen li għandu l-ħiliet mhux biss li jkollu l-karika ta' deputat Prim Ministru Leader of the House kif ukoll li jżomm dak il-portafol. Ħajjibqa' f'dak ir-rol. Qed issaqsini domanda li tiġi mwieġba' jiġifieri kif ukoll imweġba' b'mod differenti, jfisser li se jkun hemm ċaqliqa fid-dekasteri. Mhux se jkun hemm. Dak imbagħad dejjem jiddetta l-interess nazzjonali. Mistoqsij joħrek ma jimpurtax. Forsi reazzjoni tiegħek għall-aħbarijiet ta' ħsieb li l-HSBC jafu jitilqu minn Malta u l-idea li l-APS eventualment jixtru l-APS. Jixtru l-HSBC. L-APS tixtri l-ġeraportat. L-APS tixtri l-HSBC. Eżatt. Li għanda 7%. Għandan għem diskussjonijiet li ġeraportat li jinsabu għaddejn, nfakru li jett nitkelmu bej żewġ entitajiet privati, jġifri HSBC minnaħa u entità privata, l-APS u entità privata u koll, l-intervent li jista' jagħmel il-gvern huwa wieħed limitatissimu, jekk għandu rwol il-gvern, jiġifieri għandek l-MFSA li għandha funzjoni regolatorja, fl-aħħar mill-aħħar tali transazzjoni jekk verament hemm dak id-diskussjonijiet għaddejjin jew jekk hux missier jimmaterjalizzaw jew le kwistjoni oħra, fl-aħħar mill-aħħar l-entità li tittati s-siġil finali tagħha huwa l-ECB, l-European Central Bank, jiġifieri dak huwa l-state of play li hemm quddiemna. Naturalment hemm konsekwenzi għall-ekonomija Maltija le. Ma jiena ma nemmenx li għandu jkun hemm konsekwenzi negattivi fisku. Jiġifieri l-APS jekk huwa l-APS li se jkun qed jagħmel dik l-akkwiżizzjoni, jekk verament l-HSBC Holding se tkun qed tisvesti lilha nifisha mix shareholding. Jiġifieri se tkun qed toħroġ il barra minn pajjiżna, l-APS huwa bank ta' reputazzjoni li għandu reputazzjoni ta' bank b'saħħtu immens u naturalment jiena nagħmel. Nħallu diskussjonijiet għaddejna, x naħseb li bħalissa l-iktar ħaġa li tista' tiddanneġġja kolonkwe diskussjonijiet li għaddejjin huwa li jkollok rapportaċ li jkun aktar bbażat fuq spekulazzjoni milli fuq fatti, li nista' ngħid huwa li l-vantaġġ li jġib bank internazzjonali huwa li joffri ċerta servizzi. Jekk ħajkun hemm akkwiżizzjoni minn bank lokali ta' dak ix-shareholding li għandu bħalissa l-HSBC Holdings, allura wieħed irid jiżgura fi żgur il-servizzi kollha li qed jagħti HSBC lis-suq lokali nsemmi wieħed minnhom il-correspondent bank. Allora wieħed irid jiżgura illi dak l-istess servizzi jibqgħu jingħataw minn dak li jkun l-akwirent, issa x'se jkun l-APS jew jekk se jkun bank ieħor lokali jew internazzjonali. Dak is-servizzi jridu jibqgħu jingħataw. Malta Today, Matthew, faċċata. Sellimek, Matthew. Sellimek, Prim Ministru, biex naġnaqbes fuq is-suġġett ta' kummissarju. Dan il-portafol tneħħew lu post oħrajn l-edukazzjoni u l-innovazzjoni. Ma taħsibx li relattivament huwa inqas sinifikanti mill-portafol li l-oħra li se jkollna? Ma naqbel xejn huwa portafol b'saħħtu ħafna, ħafna huwa b'saħħtu. U l-fatt li ġew fdati lill-nominat ta' pajjiżna dak ir-responsabbiltajiet. F'mument partikolari fejn nemmen lis-soċjetà tagħna tippromuvi iktar l-abbiltajiet taż-żgħażagħ, nemmen ħafna fl-isport anka semmejt l-sports diplomacy, jiġifieri nemmen ħafna fil-rwol li jista' joffri l-isports biex isolvi kwistjonijiet ikbar fid-dinja, nemmen ħafna li l-isports jagħti bażi formattiva ta' karattru b'saħħtu lil kull ġenerazzjoni tagħna ebda miż-żgħażagħ u mhux lejn ġenerazzjoni ikbar. Fleta, il-kultura, jiġifieri l-kultura hija dik li nemmen li taqgħod. Anka ġewwa pajjiżna qed nippromovu ħafna l-kultura li x'nemmnu li hija fattur taqta. Mela li aħna se jkollna l-kultura f'tata li jinna jax ħaġa b'saħħetha ħafna se jkollna l-industrija tal-films ukoll taqta' taħt dan il-portafol, l-intergenerational fairness, suġġett importanti ferm ukoll u nemmen li l-għodda li bi għandu l-kummissarju inkluż il-budget b'saħħtu li għandu biex ikun jista' iwettaq il-ħitmiet tiegħu jawguraw tajjeb ħafna u l-fatt li l-President ġobha. Tafda l-nominat tagħna portafol tant importanti jiena sodisfatt immens u minn hawnhekk noħdi l-opportunità li nirringrazzja mhux biss tal-portafol li ġie assenjat imma tal-fiduċja li jurid fil-ġenerazzjoni żagħżugħa. U suġġett mhux relatat, il-ftit jemilu Ramun Attart qalet li kien żball li tneħħa l-livell kriminali taqbel magħha. Mingħajr ma nikkummenta speċifikatament fuq dak li ġara fil-passat għax ħna kellna sitwazzjoni fejn il-libell illum jiġi trattat biss fil-qrati ta' ġurisdizzjoni ċivili mhux bħal qabel fejn il-qrati ta' ġurisdizzjoni penali kellhom ukoll kellek kwistjoni ta' reat li jaqa' taħt il-ġurisdizzjoni tal-qrati penali. Li ġara ma li lil mill-emenda legali li saret, state of play illum għandek sitwazzjoni li żviluppat
li nar il-ħat li għadda fil-konferenza tal-partit kelli l-opportunità li nitħaddad wara. Realtà ta' klikka żgħira ta' nies li jippretendu li huma ġurnalisti ma mhumiex ġurnalisti, li jippretendu li jipprofessaw is-sewwa imma li għandhom l-aġenda tal-ħażen warajhom, grupp żgħir ta' nies magħmul minn interessi differenti illi m'għandhom xejn mis-sewwa u li jużaw online platforms ħafna drabi biex ikissru nies ta' rieda tajba, nies li lesti jagħtu kontribut fil-politika, nies li lesti jagħtu kontribut fil-ħajja pubblika, l-aġenda tagħhom tkun li jkissru lil dawn in-nies. Ħafna drabi tinnota li dik klikka żgħira ta' nies għadhom fuq it waħda jingħaqdu flimkien biex ikissru l-min huwa tajjeb. Jekk għandu xi jkun hemm rimedji kontra min jabbuża b'dan il-mod, jien ngħid il-iva sekkiex kwistjoni ta' emendi leġislattivi. Jew neqdewx bil-qafas legali li għandna bħalissa. Kwistjoni ta' level kriminali però. Mhux neċessarjament hija kwistjoni ta' level kriminali, jiena l-importanti huwa li ma nħallux il-libertà tal-espressjoni li jien hemm totalment fija, jien hemm fil-libertà tal-espressjoni. U dak huwa valur li joħroġ mill-Kostituzzjoni tagħna wkoll. Li jkollok labbuż mill-libertà tal-espressjoni li taħt il-kappa taħt il-pretest tal-libertà tal-espressjoni. Ċerta portals isiru mezz kif tassassinja individwi tajbin. Jiġifieri, mingħajr ma nikkummenta fuq il-każ ta' Nicket li kellna f'dawn l-aħħar jiem, marx nidħol fl-specifics għax li x'ma nafhomx. Dak li nafu konsum pubbliku li tafu intom ukoll. Imma jekk ħanħallu dal-episodju jew oħrajn ta' qablu jgħaddu jsu xejn u xejn, allura ngħid ma tgħallimna xejn. Daw l-attakki personali insensati minn klikka żgħira ta' nies li għandha aġendi moħbija li m'għandhomx mis-sewwa x'tu għandhom mis-sewwa, ma jimpurtax, ma li m'għandhomx mis-sewwa u għandhom l-interess uniku li jinbuttaw interessi moħbija l quddiem u fil-proċessi kisru nies tajbin. Dak is-soċjetà tittifilhom mhux il-Partit Laburista jew il-Prim Ministru jew il-Partit Nazzjonalista, kulħadd għandu l-interess li jifilhom u l-libertà tal-espressjoni wiesa mhux imxekla tintuża għall-iskop li verament hija ntiża li. Ċertament li ma naqbilx li xi ħadd jipprova joħnoq xi ġurnalist genuin b'xi mod u t-neħħija tal-libel kriminali lan warajha kien wieħed tajjeb għaliex kien qed isaħħaħ il-ġurnaliżmu ġenwin. Imma r-realtà turik illum f'dan il-pajjiż illi minn emenda tajba, pożittiva, twildet klikka ta' nies li jintom bħala ġurnalisti ġenwini miskom tiddistakkaw minnhom u tgħidu mod ċar li dawn ma jappartjenux lill-ġurnalisti ġenwini. Eħlisu minnhom il-pajjiż għandu jiqfilhom. Għal ġitta kulħadd għax se niġu f'sitwazzjoni fejn numru ta' snin oħra ma jkunx hemm nies tajbin li lest jersqu l quddiem biex jagħtu l-kontribut tagħhom fit-tmexxija tal-pajjiż. Indipendent hawnhekk. Inti taqbel ma' nominazzjoni ta' Karl Luder u Lorenzo Vella għal-ġeħ Repubblika? Il-mint kun ħabbejtu rispettajtu għad ħajtek ċerta ma' tlieti bqa tħobbutu rispettajt għara mewtu. Jiġifieri żewġ persuni, Karl, mandu kellna naħseb 11 sena, trabbejna fl-imkien, l-bankiet tal-kollezzjoni Luigi, trabbejna fl-imkien, mbagħad id-destir li nerġgħu niltaqgħu fuq bankiet opposti tal-kamra ma' il-ħbiberja ġenwina superatu prevaliet fuq kull rivalità politika. Lorenzo l-istess, Lorenzo sirt nafu fl-2008 l-ewwel darba. Ħdimna fl-imkien, mbagħad meta nħtart bħala Prim Ministru ammerajt il-lejaltà fih u l-arfin tal kull materja Ewropea kien ambaxxatur dinju ta' pajjiżna kull fejn iddelegajna biex jaħdem. U allura ċertament illi nemmen li tkun tislima denja u sinjal ta' rispett illi jiena taw dak il-ġieħ nejli huma. Newsbook. Waħda oħra. Ivan Dependent. U jekk ma jimpurtax. Il-PN din isejħ għal riżenja tal-Ministru Byron Camilleri wara li nfetħu żewġ inkjesti maġisterjali rigward żewġ aġenziji fir-rimet tiegħu. Inti saqsejtu għal spjegazzjoni ta' din għax għadu ma rreżenjax u ċoe tak spjegazzjoni? Kellu bżonn il-Partit Nazzjonalista għandu mqar persuna waħda tal-kalibru, tal-integrità, tas-serjetà u tal-kompetenza li għandu Byron Camilleri. Newsbook. Dijiet li tħossok sodisfatt li Malta rċevit dak il-portafol, però kif tħossok li Malta ma rċevitx il-portafol fil-Mediterran? Diġaw ġibt il-kollega tiegħek għal din it-domanda jiġifieri fil-waqt li kienet idea tagħna li jkun hemm kummissarju għall-Mediterran. Ċertament li kieku kellin qabel kummissarju għall-Mediterran ma dak il-portafol li nagħtajna, x'għandna ngħid wieħed ikbar mill-ieħor,
il-portafolli ġi deżenjat għal-pajjiżna, kieku kelli ningħata l-benefiċċju tal-għażla u konti jien formajtu dak il-portafoll, għax ma kenniex diskussjonijiet, għax kelli diskussjonijiet diversi mal-President tal-Kummissjoni Ewropea, naħseb kellim erba' dar fuq erba' okkażjonijiet separati. Imma kien ikun jixbaħ ħafna dal-portafoll għal dak li kieku kelli nagħżlu jiena, għaliex nemmen ħafna fil-abbiltajiet taż-żgħażagħ, nemmen ħafna fl-isports li huwa kontributur ewlieni. Għal-rizoluzzjoni ta' ħafna problemi madwar id-dinja u kollha parti l-importanza intrinsika tiegħu għall-trobija b'saħħitha ta' kull ġenerazzjoni kif qed il-kollega tiegħek l-importanza tal-kultura li rridu nibqgħu nenfasizzaw fuqha bħala fattur li jaqgħad u l-intergenerational fairness ukoll. Il-budget li hemm assoċjat ma' dad-dekaster u qed b'saħħtu ħafna u mbagħad għandek l-abbiltajiet ta' Glenn. Glenn huwa persuna li jiena kelli l-opportunità naħdem miegħu naf fil-ħiliet tiegħu fil-qasam ta' materji Ewropej u hemm li se jkunu kollu kontributur ewlieni biex isaħħaħ din il-Kummissjoni Ewropea. U taħseb li l-Kummissarju tal-Ġustizzja Alessandro Lija għandu jirriżenja li darba u mistenni jaffaċċa akkuża fil-qorti. Għara din hija domanda leġittima li nafu huwa lill-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Jonathan Attart qed jara sew l-affarijiet, jiġifieri qed jara l-eżitu ta' deċiżjoni dwar challenge proceedings li kien hemm f'daw l-aħħar sigħat. Nifhem ukoll jiġifieri li meta inti qed tokkopa rwol aġġudikattiv differenti minn jekk inti għandek kariga oħra. Imma meta inti qed f'rwol aġġudikattiv bħalma huwa Alessandro Lija, il-kriterji li japplikaw huma aktar rigorużi, jiġifieri fil-waqt li ċertament għandu l-preżunzjoni tal-innoċenza u dik tottali bħalma tot għal kull persuna oħra x'issa għadna fistat li allura l-qorti l-bira ħordnat lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali biex jinħarġu l-akkużi minn allura m'hemmx kwistjoni ta' nuqqas ta' preżunzjoni tal-innoċenza. Imma mbagħad id-domanda li tiġi mistoqsija huwa kemm huwa kompatibbli li persuna li tiġġudika u tamministra l-ġustizzja jekk hux kompatibbli li jkollok akkużi ta' ċerta portata minn ma l-ebda ma tkun ikkummenta fuq ħdejhom għeno li jkunu pendenti fil-konfront tagħha u hija stess qed tiġi aġġudikata mill-qrati tagħna. Nemmen li dik hija d-domanda li l-Ministru għall-Ġustizzja irid se jkun qed jindirizza fis-sigħat li ġej naturalment mhix deċiżjoni unilaterali tal-Ministru tal-Ġustizzja, imma hemm proċess li jekk se jkun jiġi inizjat minnaħa tal-Ministru jimxi quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja mbagħad li fl-aħħar mill-aħħar tittati d-deċiżjoni tagħha. Diġà waġib il-kollega tiegħek kont ċar ħafna fir-risposta tiegħek. Jekk qed jara l-ftehim illi bih ġiet imnedija din l-iskema li ta' kien għarin fakrek meta kont saqsejtni l-ewwel domandi fil-preser li kellna fil-lokanda ma xafin qed insemmi li bi, kont ipprovajtu tirredikolaw. Tiftakar kemm id-domandi li kont saqsejtni din li inti stess dak kien però kien ċertament ġurnalista l-Partit Nazzjonalista. Kien ġurnalista l-Partit Nazzjonalista. Kont ipprovajtu tagħmlu numru ta' domandi biex tirredikolaw l-iskema. Kienet skema li ħadmet. Ħadmet kienet skema illi kienet marbuta b'mod ċar ftehim jindika mod mill-iktar ċar li meta l-inflazzjoni f'pajjiżna tilħaq persentaġġ baxx. Allura l-iskema mbagħad kulla ħqet lanta għax kulla ħqet lanta tagħha mhux għax ħadd tispiċċ għax kulla ħqet lanta tagħha. Kellek il-Kamra tal-Kummerċ pereżempju hemm seħba soċjali tgħidu biex testendija u inti tispiċċ. Sekonda l-Kamra tal-Kmamar li tkellmu qalu l-iskema stabilità ma ħadmitx. Meta l-poplu jaf li ħadmet. Ħalliet effett fuq it-trażin tal-inflazzjoni, effett sostanzjali. Sa nifhem illi l-Kamra l-Kmamar huma rappreżentativ li semmejt inti ta' min iħaddem u tifhimha li min iħaddem u min jimporta kemm jista' jkun iwaqqaf skema bħal dik, tifhimha għaliex qed tiekol mill-profitt tiegħu. Imma il-pajjiż għandu bżonn sibija. Il-Kmamar l-importaturi tal-ikel. U s-sidin ta' supermarkets kienu mill-iktar raġonevoli meta tellaqna proċess ta' negozjati direttament magħhom u femnihom illi bl-istess mod illi l-gvern kien warajhom għal tul ta' xhur waqt il-pandemija u għadu magħhom sal-lum u jibqa' magħhom sal-lum b'inċentivi kbar li qed nagħtu fosthom bis-sussidji tal-enerġija x'għamlu lhom differenza totali fl-operat tagħhom kien wasal dak il-mument numru ta' xhur ilu li jagħtu biċ-ċalura li fl-aħħar mill-aħħar kienet qed tibbenefika lilhom stess ukoll għaliex kienet se tikkontribwixxi l-iskema stabbiltà biex il-konfidenza fil-konsum tinżammolja. Dik fehmu huwa kkoperaw magħna u wasalna dan il-ftehim dirett għall-ewwel kien ma' numru ta' importaturi ma' numru ta' sidien ta' supermarkets u mbagħad twessa aktar. U mxejna wkoll għall-ħwienet tal-merċa li tajnihom supplement addizzjonali u mbagħad biex l-impatt ma jerfawx huma. Jiġifieri dik kienet l-iskema li laħqet lan tagħha u laħqet lan tagħha
Qabel anticipajna, jiġifieri anticipajna li l-aħħar tas-sena trasal l-inflazzjoni u dak il-ħin. Jiġifieri dik hija skema li laħqet lan tagħha ma jfissirx li jekk għall-aħħar esatt u nittagħmilu ma jkunx hekk jerġa' jerfa' rasu dan il-fenomenu tal-inflazzjoni b'mod kattiv li refa' ruħu, refa' rasu minħabba ċirkostanzi internazzjonali, dan huwa fejn il-prinċipju tiegħu kontrarju għal dak tal-Partit Nazzjonalista huwa li ma jemminx fl-awsterità. Il-peace jerfa'u u mhux jixħu fiċ-ċittadin. Lill-kollega qed lu li hemm grupp ta' nies li s-soċjetà titteħles minnhom u titteqfilhom. Min huma? Ma tafux min huma. Kulħadd jaf min huma. Kulħadd jaf tafħelsu minnhom. Billi partikolarment. Sakemm it-target ta' ċert individwi kont jien l-ewwel wieħed, kulħadd b'siket u qatt kwiet. Meta mbagħad dak l-attakki koordinati li kulħadd jaf minnhom man-nies li huma kontributuri, li mhumiex ġurnalisti, mela m'għandhomx igawdu mill-protezzjoni li għandhom il-ġurnalisti bħalek ġenwini. Sakemm mbagħad kienu fokati fuq persuna jew tnejn jew tlieta, kulħadd kwiet. Meta mbagħad dak l-attakki krudili bdew jimxu fuq persuni oħra li ma kienx jixirilhom, jiena ħalli aħna nifhem għall-kariga tiegħi. E dik li hi msaħalli għalli l-attakki ma kellhom xejn x'jaqsmu mal-politika, imma forsi kellhom x'jaqsmu mal-fatt li jiena għal ċertu affarijiet dejjem waqaft u dejjem imxejt mal dak li nemmenni u mal-prinċipji tiegħi. Meta dal-attakki jissamxew lej persuni oħra bir-reperkussjonijiet li qed ikollhom mhux qed nitkellem fuq il-kas ta' Karl Guder. Eħilsu minnhom għax kontra ġejja mill-Prim Ministru ħilsu minnhom hija daqda xejn perikoluża. Mhux perikoluża, lejla li ngħid ħilsu minnhom fis-sens illi wieħed ma jallaċċjax mal-aġendi ta' dan in-nies. Lill-mainstream media ma tagħmilx tagħha il-kummenti li jitilgħu fuq ċerta portals. L-attakki personali, l-attakki vixxi, l-attakki fuq il-membri tal-familja. X'qed jikkontribwixxu ta' valur għal konsum pubbliku, x'qed jikkontribwixxu għal soċjetà aktar b'saħħitha, x'qed jikkontribwixxu biex nevalwaw aħna fl-aħħar mill-aħħar il-kwalitajiet jew nuqqas ta' kwalitajiet tal-persuni li għandhom it-tmexxija tal-pajjiż f'idejhom. Jiġifieri meta inti tipprova taħsar dal-attakki insensati li kollha għandhom aġendi moħbija warajhom. U mhux qed ngħid li daw huma ġejjin mill-Partit Nazzjonalista jew mill-Partit Laburista, huma klikka ta' nies li nġabru flimkien biex jaġevolaw ċerta interessi li m'għandhom xejn mis-sewwa u jkissru. U jien nemmen li hemm nies miż-żewġ naħat tal-Kamra, hemm nies ta' valur li mal-mument li dan nies ma jagħmlu xogħol jridu huma jew ma jipparteċipawx fdal-aġendi moħbija, jaraw kif ikissruhom. U jien naħseb l'għandna ikollna konsensus mhux noqgħod nisvela x'iddiskutejna fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, naħseb inkun ir-responsabbli, però mbdiet diskussjoni li nemmen għandna segwa. Forsi tinforma naqra lilek innifsek xi diskuss hemmhekk għax tieku probabbli ma kontx tagħmel it-tip ta' domanda. Għandi iktar domandi jekk ma jimpurtax. Wara r-reżenja tad-deputat mexxej Chris Fern, kien hemm forma ta' tiġrid ġiemse mill-Partit Laburista. Jiġifieri issa illi hemm deputat mexxej ieħor minn flok Chris Fern u li kien involut fi skandlu ieħor fost oħrajn tal-liċenzji ta' soqan. Ma taħsibx li hija kemm xejn kontradittorja din li mortu minn skandlu għal ieħor. Serraħ rasek li mill-indaġini li saret qatt ma kien hemm xi imputazzjoni lej deputat Prim Ministru preżenti ma dak li ġie allegat. Min kien allegatament responsabbli tressa qudiem il-qorti kellek persuni oħrajn li huma deputati tal-Partit Nazzjonalista. Ta' kejt li għandek deputati fil-Partit Nazzjonalista illi allegatament, ħanejt allegatament, ibbenefikaw minnu dak dal-allegat skandlu li qegħdin issemmu. Ta' kadhom fil-karika. Għaliex l-investigazzjonijiet ma wrewx illi d-deputat tal-Partit Nazzjonalista kellu jitressa il-qorti bl-istess mod illi l-investigazzjonijiet ma wrewx illi d-deputat Prim Ministru kellu jitressa il-qorti. Jiġifieri jekk l-investigazzjonijiet waslu għal dik l-istess konklużjoni fuq deputat tal-Partit Nazzjonalista u deputat tal-Partit Laburista, nemmen li għandu jkollna fiduċja f'dak l-investigazzjonijiet. Ara fil-konfront ta' persuni illi l-investigazzjoni jitwew l-għandhom jitresqu. Dak il-persuni tresqu ħadd ma qatt joqgħod jgħid għaliex dawn huma minn huma jew mhux minn huma, imma tresqu u llum hemm proċess ġudizzjali kontrihom. Fl-aħħar jibqa' argument illi kien hemm esponent tal-Partit Laburista llum MP illi qal illi f'Malta jidher illi ma tantx hawn traffiku, illi hawn bżonn studju. Inti taqbel ma dal studju taqbel ma hux traffiku? Jiena nemmen illi l-kwistjoni tat-traffiku hija realtà li rridu nibqgħu naħdmu dwarha dejjem. Jiġifieri għamilna numru ta' inizjattivi u għandna ħafna iżjed inizjattivi biex nagħmlu. Jiġifieri jekk nitlaq mill-investiment fl-infrastruttura ta' dan il-pajjiż, tinsiex uritna pajjiż ftit snin ilu illi l-bażiċi ma kinux qegħdin hemmhekk. Jiġifieri kellek toroq li ma kinux għall-altezza ta' stat Ewropew, għamilna investiment multimiljonarju
il-maġġoranza tiegħu mexxieħi mbord bħala deputat Prim Ministru llum il-ġurnata dakinhar kien Ministru responsabbli mis-settur, għamilna proġett infrastrutturali kbar insemmi l-Kappara, insemmi l-Luqa Junction, insemmi l-Marsa Junction, insemmi il-proġett tal-imdina. Ġifieri l-imdina ħattart li. Insomma, traffiku bħalissa hemm llum il-ġurnata. Kellna mela erba' proġetti maġġuri infrastrutturali issa mexjin lejn il-proġett tal-imsida, jiġifieri ħajkun il-ħames proġett infrastrutturali kbir, ma dak indirizza parti mill-problema. Imbagħad nidejna inċentivi oħrajn, insemmi trasport bil-baħar bejn il-bliet. Il-uptejk ta' passiġġiera bil-baħar minn du dak it-servizz żdied ma' trasport pubbliku bl-aħlas kien impressjonanti, kellek users ta' madwar 200,000 persuna li qed jinjużaw dan is-servizz, jiġifieri kellek dik iż-żieda. U allura nitħattu wkoll dwar modal shift fit-trasport. Jiġifieri mhijiex kwistjoni nemmen it-traffiku li wieħed joħloq sensazzjoni dwar ma jirrikonoxxi li hija realtà li l-poplu tagħna jaffronta, jiġifieri bħalissa għaddejjin studji mill-naħa tal-Ministeru għat-Trasport dwar kif ċerta servizzi jużaw sigħat oħra tal-ġurnata, jiġifieri ktejt li ma jagħmilx sens illi. Ċertu servizzi jiena f'distribuzzjoni pereżempju tal-prodotti ta' merkanzija, servizzi oħrajn li jkunu qegħdin jużaw l-istess ħinijiet li bihom il-trasport lejn l-iskejjel tal-istudenti tagħna jkun qiegħed fis-seħħ. Jiġifieri dawk huma l-idejat li qegħdin naħdmu dwarhom ukoll ma nhemmx l-għandna nkunu populisti u nemmen ukoll li din hija materja ta' konverġenza nazzjonali li ż-żewġ partiti politiċi u partiti wkoll iżgħar impoġġu bil-qiegħda u ngħidu dawk kienu realtajiet ta' pajjiżna f'dawn l-aħħar snin, is-soluzzjonijiet tal-futur huma dawn aktar milli noqogħdu nidħlu flok populist li għax partit jipproponi sistema ta' massa li tkun underground li ieħor jgħid mela nagħmlu above ground. U għaliex il-partit li ieħor jgħid hija nagħmlu above ground, il-partit li ieħor jgħid hija morru below ground. Nemmen dawn huma l-materji, nistgħu ma naqblux fuq ħafna affarijiet. Ma dawn huma materji li nemmen għandhom iġibu konverġenza. Laħqa riżultat jibbenefika minn dul poplu mati. L-aħħar domanda ma jkunx matul ix-xal li għadda l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Netnews sa mitlek serina għal intervista ma tuhom bħalma milt ma media oħra, inti din ħadd aċċetta. Jiena mhux bħal-kap tal-Oppożizzjoni naħrab minn. Prim Ministru, llum qed titkellem ħafna dwar il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. Kemm importanti dan il-prinċipju fil-ħidma tal-Gvern u kif anke dan ħajkun rifless fil-baġġet tas-sena d-dieħla. Dak jibqa' l-prinċipju ewlieni, jiġifieri dak il-Gvern li jinvesti fis-soċjal huwa Gvern li nemmen ukoll qed jagħti l-aqwa servizz li qatt jista' jagħti lis-soċjetà tiegħu. Illum tant ħadd gost waqt il-kabinett li ġi ddiskussa t-tema tal-prosperità soċjali. Ġifieri tara tant persuni professjonisti li dal-pajjiż għandu xi jiftaħar bihom x'vera riżorsi umani, riżorsi naturali dal-pajjiż ma tantx għandu, imma fir-riżorsi umana nibrillaw mbagħad. Ġifieri tara tant talent letturi fl-università, speċjalisti fis-setturi partikolari tagħhom, tara l-mod kif tħaddithna dwar suġġetti bħal violenza domestika. Suġġett bħal li nagħtu t-tieni ċans li kulħadd fil-ħajja t-tieni t-tielet ir-raba ċans. Dwar l-implementazzjoni tal-inkjesta Valencia. Jiġri llum madwar il-mejda tal-kabinet qabel beda l-kabinet formali tħaddithna dwar dawn it-temi kollha. Mbagħad qegħdin ġewwa dar hawnhekk u dar se sejħilha xi hija dar. Għal 15 il żagħżugħ illi l-ħajja ma tantx daħdiet ilhom. Anzi, jekk tisma' jirrakkuntaw li l-esperjenzi diversi tagħhom tara li l-ħajja tagħhom bissieq ħafna. Imma sabu l-Knisja b'sinerġija mal-Istat illi tagħhom id-dinjità. Tagħhom tama u dik it-tama llum issarfet f'riżultati eċċezzjonali. Jiġifieri r-riżultat ta' dik it-tama llum huwa illi għandek tfal li qegħdin jistudjaw fl-istituzzjonijiet edukattivi ġewwa pajjiżna li qed jiġu integrati b'mod normali fis-soċjetà tagħna għaddew minn care orders ukoll dik hija r-realtà, ma li jafu li fi żgur hemm ix-xibka soċjali li qed tagħtihom il-wens. U li jafu li għal-kem l-età għawek hija sa 18 il-sena jafu wkoll li birdej ta' xi ħadd li għal 18 il-sena ta' jaf li bita għada xorta waħda se jkollu l-protezzjoni tal-istat, xorta waħda ħajkollu id-dar fejn jgħix li tibqa' hawnhekk sakemm imbagħad ikun hemm tranzizzjoni, imma dak iridu nkunu soċjetà ħanina, gvern ħanin, soċjetà li tkun waħda empatika u nemmen li l-investiment li qegħdin nagħmlu jiswa nitlu deb hemmhekk.